mela tfal Malta se tagħlaq 50 sena Repubblika. Nixtieq li nikdbu essej żgħir dwar wieħed mill-palazzi tal-President. Għanna bżonn lil xi ħadd li jista' jtina informazzjoni tlida fuq dan il-palazz. Xi ħadd tajjat li? Dawn il-bussi tal-presidenti li kella Malta tul is-żmien. Ekku. Dan huwa r-residenza tal-President. Ma tarax niltaqa' mal-eċċellenza tagħha hekk! Vera tnieħu gost nitgħallem iktar fuq ir-Repubblika ta' Malta. Merħba ġewwa l-Marsa. Għandkom idea għala ġibtkom sawn? Forsi ħammorru neħdu ħobża biż-żejt. Hemm x'imkien ieħor li nixtieq noħodkom? Xi palazz ieħor? Il-palazzi jilqaw l-tfal kollha ta' Malta u Għawdex.